L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej: misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem, li titbiegħed qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-għarrar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tgħammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jgħammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla, beruqa imxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tediex milli tagħmel il-frott. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri ta' ħżiena, li ma jqafx fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjara r-rieħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, jekk Kristu xandar li qam mill-imwiet, mela kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx hawn min tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem? U jekk Kristu ma kienx imqajjem, firħa l-fidi tagħkom u intom għadkom fid-dnubietkom. U mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel mat-tnax u waqaf f'wita, flimkien ma' kottra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Lodija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom jessalt ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jgħajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu waqbżu bil-ferħ, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missirietom lill-profeti. Imma ħażin għalikom intom il-onja, għax il-faraġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn, għax tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titħu,
għaxa titnewħu u tibku. Ħażina likom meta kulħadd isemmikom fil-ġid, għax l-istess għamlu missirietom lil profeti folot. Il-kelma tal-Mulej.